in-natura fis-sajf. Kitba u produzzjoni ta' Jason Aloisio, taqra Rosalba Ebejjer Catania. Is-sajf. Sħana, xemx, baħar, festi u divertiment. Is-sajf ibiddel ir-rutina tal-ħajja tagħna, ibiddel il-ħwejjeġ xi nilbsu u li kelli niklu u jbiddel ukoll in-natura. Sa minn nofs ir-rebbija, il-kampanja tibda tinxef u tidbil. L-ilma li jżomm fil-widien jixxotta sakemm anke t-tajn tal-qiegħ jinxef u jinqasam qisu xi jigsaw puzzle. Il-kampanja titlef il-lewn ħadrani li konna drajna naraw fix-xitwa u minflok nibdew naraw l-isfar, il-kannella u l-gris. Anke ħafna ħlejja bħal donnom jisparixxu. Il-bebbux jingħalaq f'qoxortu u jistaħba f'post frisk. Min hemm ma joħroġ minnha qabel tagħmel l-ewwel xita ta' Settembru. Iż-żrinġ jindefen fit-tajn u jorqod raqda twila li tibqa' sejra sal-ħarifa. Imma mhux kollox jinxef u jinħeba u l-ħajja xorta tibqa' għaddejja. Imma ejja nibdew mill-pjanti. Dawn huma pjanti nixfin għalxejn issaqihom għax issa żmienhom għamluh u is-sħana tax-xemx nixfithom. Fir-rebbija ħarġu l-fjuri u mill-fjuri ffurmaw dawn. Intu ngħid x'inhuma? Iva, sewwa qtajt, huma żrieraħ li issa hemm moħbijin fl-art biex ma forsi ma jsibuhomx la safar u l-insetti u jikluhom. Fis-sajf l-art tkun taħraq nar, iżda ż-żerrija ma tmutx. Tibqa' hemm tistenna bil-paċenzja kollha li jittemp jiffriska u tinżel l-ewwel xita. Imbagħad jimbtu u l-ħajja tibda mill-ġdid. Anke din il-pjanta tal-ansar għandha l-weraq niexef, iżda mhix mejta. Il-weraq iva dawk mietu, iżda moħbija fil-ħamrija imbassla kbira mimlija ilma u sustanzi u li għadha ħajja. Għalissa tinsab rieqda, iżda meta jasal awwissu toħroġ zokk irqiq u twil li jkun miksi bi fjuri bojod żgħar. Fin-nixfa tas-sajf ftit li xejn ikun hawn fjuri u l-insetti jduru geġwiġija mal-bastun tal-ansar isoffu n-nektar u jiġbru l-pollin. U l-ansar xejn ma jiddejjaq għaliex l-insetti jdakru l-fjuri biex ikunu jistgħu jagħmlu ż-żerrija. U din, għarafta? Din hija l-kappar. Fix-xitwa waqqet ħafna mill-wera iżda issa li wasal is-sajf reġgħet ħadet il-ħajja u xi ġmiel ta' fjuri tagħmel, il-wera u ftit toħxon biex l-ilma li jkun hemm fih ma jevaporax u bekk il-kappar jibqa' jħaddar anke fis-sajf. Anke x-xorbett għadu aħdar għandu l-wera qishom swaba u fihom jaħżen l-ilma bħalma jagħmel il-kaktus. Ix-xorbett tista' tiltaqa' miegħu fuq il-blad viċin il-baħar. U jekk tfittxu fl-aħħar tas-sajf tara l-ewwel fjuri sofor żgħar li sal-ħarifa l-pjanta timtela bihom. Il-fjuri tal-qaqoċ tax-xewk, tas-satar u widnet il-baħar ukoll narawhom fis-sajf. Il-lewn vjola jgħinhom jispikkaw qalb in-nixfa safranija. U kemm iġibilna insetti is-sajf? Għax l-insetti jħobbu t-temp sħun u s-sajf misħana mhux nieqes. Hekk kif jasal Lulju nisimgħu iż-żarżira qawwija tal-werżieq ta' binar. Bil-lejl postu jieħdu l-grillu li jagħmel ħoss kompletament differenti. Kultant xi wieħed jidħol fid-djar tagħna u jħallina mqajmin bil-ħoss ritmiku tiegħu. In-nemel joħroġ mill-bejta f'serbut biex ifittex iż-żriera u jġorrhom lejn il-bejta. Iż-żnażan jibnu l-bejtiet tagħhom biex fihom ibidu jrabbu l-frieħ.
Id-dwal li nixelu bil-lejl jiġbed kull xorta ta' baħrijiet u minn kull tieqa miftuħa jidħol in-nemus u d-dubbien. Fuq il-ġwiebi u l-vaski jittajjar il-mazzarell. Dan l-insett għandu vista tajba ħafna u jikkaċċja insetti jiżar minnu waqt li jkun qiegħed itir. Min din l-abbundanza ta' insetti gawdu ħlejja oħra li jikkaċċjawhom biex jikluhom. Fost dawn insibu l-gremxul li jaqbad insetti żgħar billi jiġri warajhom b'ħeffa kbira. Bħarretti li l-oħra il-gremxul jeħtieġ is-sħana tax-xemx biex il-ġisem tiegħu ikollu s-saħħa jiffunzjona. Il-klima tagħna hija adatta ferm għal dawn l-annimali u għalhekk minn barra l-gremxul fis-sajf naraw ukoll il-wiża u x-xaħmet l-art li jidħol jistken fil-moħba tiegħu mal-iċken ċaqliqa. Il-koll nistgħu niltaqgħu magħhom fil-kampanja u qalb il-bini u qatt m'għandna noqtluhom. Fis-siġar nistgħu ninsertaw xi kamaleonte u min imur jimxi fil-kampanja jista' jiltaqa' ma' xi serb li minnhom f'Malta għandna 4 kwalitajiet differenti. Ħafna nies jibżaw minnhom, iżda s-sriep jagħmlu ħafna ġid għaliex il-priża ewlenija tagħhom hija l-ġrieden li jaqbdu bħila kbira. Jekk fis-sajf ftit imorru nimxu fil-kampanja, mhux l-istess nistgħu ngħidu għal bajjiet li fihom tant inqattaw ħin nowmu, nilagħbu fir-ramel u nistrieħu. Imma qatt ħsibt li f'xatt il-baħar ukoll tista' tgawdi n-natura? M'hemmx għalfejn tkun għaddas jew għaddasa u lanqas hemm għalfejn tinżel fil-fond. Kull ma trid hu maskla tal-snorkeling u jekk trid pipe tan-nifs. Oqgħod dur fl-ilma baxx, preferibbilment fejn il-qiegħ u blat. U għandek issib tistennik dinja ġdida ta' ħajja mill-aktar varjata bħal ħut, gambli, bebbux, rizzi u stilel tal-baħar. M'hemmx għalfejn tkun taf l-isem tal-ħlejjaq li tara huwa biżżejjed li tapprezza żbuħija tagħhom. Imma jekk tkun trid titgħallem l-ismijiet tagħhom u xi ħaġa dwarhom, issib ħafna kotba li jgħinuk. Bi ftit flus tista' anke tixtri cover waterproof għall-kamera tiegħek biex tieħu ritratti taħt l-ilma. Fl-aħħar nett, u l-aktar importanti, għandna dejjem ingawdu n-natura bla ma nagħmluha ħsara. Għalhekk, qatt tqabbad nar fil-kampanja għaliex in-nar jeqret kull ma jsib qudiemu. U taqax fit-tentazzjoni li tiġbor xi ħlejjaq minn xatt il-baħar u toħodhom id-dar miegħek. L-annimali kollha jbatu meta tneħħihom mill-ambjent naturali tagħhom u ħafna minnhom imutu wkoll. Gawdihom f'posthom, ħallihom jgħixu u ħalli lil ħaddieħor igawdihom miegħek.